Kont se tqatta' dal-miliet waħdek? L-ikla tal-miliet se terġa' ssir fil-Kurja tal-Arċisqof. Ingħaqad magħna ċemplinna. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ħutiju narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal din il-Quddisa. Illum xtaqt li nofru dil-Quddisa għal tant persuni li jkunu talbuna biex niftakru fihom fit-talb tagħna. Oħrajn illi nkunu wednihom aħna stess li se nitolbu għalihom u anki persuni li tinduna li għandhom bżonn it-talb għax għaddejjin minn żmien diffiċli. Hekk jew nżommu dawn il-persuni f'moħħna u noffru t-talb tagħna f'dil-Quddisa għal ħtiġijiet tagħhom. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti jiena nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-għemil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. Għal mulej rida tal-fidili tiegħek biex jitħejjew dejjem aħjar ħalli jagħmlu frott ta' mejjel qaddisa u jkollhom dejjem il-għajnuna tat-tieba tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għal miktib tal-profeta Daniel. F'dak iż-żmien, b'saħħna kbira fuqhom, xi rġiel ġrew flimkien għal ħdejn Daniel u sabuh jitlob jifaħħar lill-Alla tiegħu. Bla telf ta' żmien resqu quddiem is-sultan ifakruh fl-interdett u qalulu: Sultan, mhux int kont li ffirmajt id-digriet biex jekk xi ħadd fi żmien 30 jum jitlob lil xi alla jew lil bnedmin ieħor ħliefek jixtuh fil-ħofra tal-iljuni? U s-sultan wieġeb: l-ordni għadu sħiħ. Skont il-liġi tal-popli tal-Medja u l-Persja li ma tistax titħassar. Imbagħad qalu lis-sultan: dan Daniel wieħed mill-intrufnat il-lut la ta' każ tiegħek, Sultan, u lanqas tad-digriti ffirmati minnek, għax baqa' jitlob 3 darbiet kuljum. Is-Sultan sewwet qalbu ħafna meta sama dan u għamel ħsieb li jeħles lil Daniel. Sanżul ix-xemx kien għadu jħabbel moħħu biex jara kif jeħilsu. Imma dawk l-irġiel marru jiġru b'saħħna fuqhom flimkien għalant is-sultan u qalulu:
Kun naf, Sultan, li skont il-liġi tal-popli tal-Medja u l-Persja, ebda digrit jew ordni ma jista' jitbiddel jekk ikun sar mis-Sultan. Imbagħad is-Sultan ta' ordni biex iġibu lil Daniel u tefgħuh fil-ħofra tal-iljuni. U s-Sultan qabad u qal lil Daniel: ħajjeħilsek Alla tiegħek li lilu dejjem taqdi. Resqu ġebla eduha mad-daħla tal-ħofra u s-Sultan għamlilha fuq għall-marka bis-siġil tiegħu u s-siġil tal-kbarat tiegħu, ħalli ma jinbidel xejn minn dak li hu ddeċida fuq Daniel. Imbagħad is-Sultan telaq lejn il-palazz tiegħu. Il-lejl għaddieħ sajjem u n-nas ħarab minn xfar għajnejh, imma ma ġabulu l-ħadd biex iderrilu. Filgħodu s-Sultan qam kmieni mas-sebħ u ħaffef u mar lejn il-ħofra tal-iljuni. Kif wasal ħdejn il-ħofra, is-Sultan sejjaħ lil Daniel bleħen imnikket u qallu: Daniel, għaddejt Alla l-ħaj. Kellu l-ħila jeħilsek mill-iljuni dak Alla li lilu dejjem taqdi? U Daniel wieġeb lis-Sultan: Jalla tgħix għal dejjem, Sultan. Alla tiegħi bagħat l-anġlu tiegħu jagħlaq ħalq l-iljuni biex ma jagħmluli xejn. Għax huwa sab li jiena kont blaħtija, mhux biss qudiemu, iżda wkoll quddiemek, Sultan, għax jien m'għamilt xejn ħażin. Is-Sultan feraħ ħafna b'dan u ordna li jtellgħu lil Daniel mill-ħofra. Tellgħu lil Daniel mill-ħofra u sabu la ma kienet ġratlu ebda ħsara għaliex hu kien it-tama f'Alla tiegħu. Imbagħad bl-ordni tas-Sultan qabdu lil dawk l-irġiel li gidbu fuq Daniel u xeħtuhom fil-ħofra tal-iljuni, lilhom, lil uliedhom u lin-nisa tagħhom. U anqas biss laħqu messewqieħ il-ħofra li l-iljuni ma farkulhomx għadamhom. Imbagħad is-Sultan Dariju kiteb lil kull poplu u ġens u lsien li jagħmru fuq l-art kollha u qalilhom: Sliem bil-kotra għalikom, qiegħed nagħmel dan id-digrit biex fl-art kollha li fuqha jiena nsaltan kulħadd għandu jibża u jitried quddiem Alla ta' Daniel, għax hu Alla l-ħaj ta' dejjem, li s-saltna tiegħu ma tinqeritx u l-ħakma tiegħu iddum sal-aħħar, minnu l-ħelsien u s-salvazzjoni u jagħmel il-mirakli u l-ġubijiet fis-sema u fl-art. Kien hu li ħeles lil Daniel mill-iljuni. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Flimkien, faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Birku nida u barra il-mulej, birku silġ u bart il-mulej. Flimkien, faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Birku ġlata u silġ il-mulej, birku il-jili u ġranet il-mulej. Flimkien, faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Birku dawl u dlam il-mulej, birku bera u sħab il-mulej. Flimkien, faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Ħadd birek l-art il-mulej, ħadd faħru u tollih fuq kollox għal dejjem. Flimkien, faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Qawwu qalbkom u erfgħu raskom, għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Meta mbagħad taraw lil Ġerusalemm magħluqa minn kull imkien bl-eżerċiti,
tkunu tafu li l-qerda tagħha tkun waslet. Ħajħarbu imbagħad lejn il-muntanji dawk li jkunu fil-ludija u jitbedu minna dawk li jkunu ġo nofsa u ma jerġgħux lura fiha dawk li jkunu fir-raba. Għax dawk ikunu jiem il-kastik li fihom iseħħ kull ma hemm miktub. Jaħasra lihom in-nisa li f'dawk il-jiem ikunu tqal jew ireddaw. Għax hemm kbir jaqa' fuq il-pajjiż u korla fuq dan il-poplu. In-nies jaqgħu taħt il-qilla tas-sejf u jittieħdu l-sira fost il-pagani kollha. U Ġerusalemm tibqa' tintrifes taħt saqajn il-ġnus sa ma jkun għadda żmien il-ġnus. U jkun hemm sinjali fix-xemx u l-qamar u l-kwiekeb. Il-ġnus fuq l-art qalbhom ittaqtaq ma jafux jaqbdu jagħmlu minħabba il-ħsejjes tal-baħar u tal-imwieġ. In-nies ruhom ħirġa bil-biża' billi jobsru x'ikun ġej fuq id-dinja għax il-qawwiet tas-smewwiet jitqalbu. Imbagħad jaraw li l-bin il-bniedem ġej fi sħaba b'qawwa u glorja kbira. Meta jibda jseħħ dan kollu, qawwu qalbkom u erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-qari li smajna llum tal-profeta Danjel ipoġġilna riflessjoni qawwija. X'qegħdin aħna nagħtu lill-Alla tagħna minn ħajjitna. Danjel illi huwa l-bniedem ta' talb li kif smajna fl-ewwel qari kien jitlob 3 darbiet kuljum. U hawnhekk mill-ewwel nistaqsu kemm il-darba nieqaf mill-ħidma u nitlob matul il-ġurnata jiena. Kif nitlob ukoll lill-Alla tiegħi b'qima u rispett. Danjel jurina dan. U Danjel kien qiegħed iqim lill-Alla u jitlob lill-Alla anki jekk kien hemm digriet kontra tiegħu mill-awtoritajiet, mis-sultan, biex ħadd ma jadura lill-ebda Alla jew bniedem ieħor ħlief lis-sultan. U din ukoll anki aħna nistgħu naqgħu fiha meta aħna nisimgħu iktar mill-kelma tal-bnedmin iktar milli mill-kelma ta' Alla. Meta aħna kważi naduraw iktar lil min qiegħed fl-awtorità iktar milli naduraw lill-Alla. Iktar nemmnu f'dak li qed jgħidu l-awtoritajiet tal-bnedmin milli nemmnu f'dak li Alla irid minna. Aħna wkoll nistgħu naqgħu fiha din. M'hemmx għalfejn ikun hemm digriet illi iwaqqana fiha. Aħna xi kultant nażlu li nagħmlu hekk ukoll. U Danjel ma jaqax għaliha din, Danjel jibqa' jitlob lill-Alla tiegħu b'mod regolari, bil-prinċipji sod ta' twemmin tiegħu. Mbagħad ovvjament niltaqgħu ma' dawn l-irġiel illi jilħqu salib ħaddieħor. Aħna hekk mhux qegħdin nitkellmu fuq xi deċiżjonijiet pubbliċi jew il-ħajja pubblika u l-effett fuq is-soċjetà, aw qed nitkellmu fuq il-ħajja personali ta' Danjel li qed jitlob. Imma dawn l-irġiel jilħqu salib ħaddieħor u jmorru jgħidu lis-sultan. Forsi hawn min qed isegwina wkoll, u għaddejna aħna wkoll minn dawn l-esperjenzi illi ssib min jilħaqlek salibek u joqgħod imur iwassal l-informazzjoni qisu jugżak bħat-tfal iż-żgħar u jaħdem anki kontra tiegħek mhux sempliċiment iwassal l-informazzjoni, imma jibqa' jimbotta kif għamlu dawn l-irġiel sakemm is-sultan kellu jitfa' lil Danjel ġol ħofra tal-iljun. U allura nistaqsi lil innifsi meta jien niġi affaċċjat minn dawn l-edewwa, minn dawn in-nies li jixtiequ lil ħsara, kif inġib ruħi jien fil-ħajja tiegħi? Danjel baqa' kalm, tefgħu fil-ħofra u Alla l-fedeltà ta' Alla ħelsitu.
Il-kuraġġ ta' Danjel. Forsi inti li qed tisma' bħalissa minħabba s-sitwazzjoni diffiċli, minħabba min qed iweġġek, minħabba l-edewwa tiegħek, min qed joħodha kontra tiegħek u anki jimmanuvra minn wara darek kontra tiegħek, jista' jkun li inti qed taqta' qalbek. Ħares lejn Danjel illum. X'kuraġġ. Ħares ukoll lejn il-fedeltà ta' Alla li ħaħsibu salvah. U ngħixu b'din il-fidi u b'din it-tama illi jatina tant tajjeb Danjel fl-ewwel qari. Is-sultan ukoll xtaq jeħilsu lil Danjel, imma ma tantx seta' minħabba dawn l-irġiel li baqgħu jimbuttaw. Imma Sam ma setax jorqod. Xtaq li jkun hemm xi ħaġa li tista' tinbidel, imur kmieni filgħodu u jsib li Danjel għadu ħaj. U jieħu gost, jifraħ. Tantu hekk li mbagħad Dariju kif smajna ħareġ d-digriet illi kulħadd għandu iqim lill-Alla ta' Danjel. Ħutin kienet bidla kbira mid-digriet illi kien hemm qabel. U dawk kollha li xewxu u dawk kollha li għamlu l-ħsara ħadu l-ġustizzja tagħhom. Nistaqsu allura lek illum li qegħdin waslu lejn it-tmiem ta' din is-sena liturġika, jiena xi prezz qed inħallas għal dak li nemmen fih. Kemm għandi dal-kuraġġ ta' Danjel? Kemm għandi t-tama verament falla fil-mulej illi jsalvani u jeħlisni? Il-Vanġelu llum hekk jispiċċa. Meta jibda jseħħ dan kollu, meta taraw dawn it-tribulazzjonijiet, dawn is-sinjali, dawn id-diffikultajiet, qawwu qalbkom fil-fidi, meta jibda jseħħ dan kollu, qawwu qalbkom u erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Ikun imfaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun imfaħħar. Ejjew issa flimkien inresqu it-talbiet tagħna. Wara kull talba nwieġbu eħlisna nitolbuk mulej. Eħlisna nitolbuk mulej. Min kull biża li jista' jkollha l-Knisja li tiġġedded u dejjem titnaddaf ħalli tgħix b'mod sempliċi l-Evanġelju flimkien eħlisna nitolbuk mulej. Min kull firda ideoloġika u politika li toħloq il-vjolenza fost il-popli flimkien eħlisna nitolbuk mulej. Mill-ebbusija tal-qalb li tingħala għal ħtiġijiet ta' ħutna l-aktar fil-bżonn flimkien eħlisna nitolbuk mulej. Min kull ma jista' jweġġa' lil din il-komunità u jfixkel id-dialogu u l-fiduċja bejn l-aħwa flimkien eħlisna nitolbuk mulej. U Alla bidu u tmiem ta' kollox, għenna nifmu l-pjan tiegħek ta' salvazzjoni u nikkollaboraw b'ġenerożità sabiex il-bnedmin kollha jarfu lil dak li jintibat Ġesu Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej dawn l-offerti qaddisa li inti ridna nikkonsagraw lill-ismek u għamel inobdu dejjem il-kmandamenti tiegħek biex bis-saħħa ta' dawn l-offerti noġbu lit-tjieba tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna.
ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej mis-sir qaddisa la ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmien tiegħu, b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja, għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha nfaħruk u flimkien ngħidulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbirek il-ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħa il-ħobs, ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej inxandru bil-ferħ l-qawmien tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra li xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisija tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Iljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-isqfijiet u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk u għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien u bil-qalb ngħidu t-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tieba u ilni tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija satna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina.
ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet id-nubiet tad-dinja, tad-dinja, għatina għatina l-paċi. il-paċi. Dan u l-ħaruf ta' Alla, dan u li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. O Alla li tista' kollox inti timliena bil-ferħ, bis-sem li tagħtina fil-ħwejjeġ qaddisa tiegħek. Għamel nitolbuk li aħna qatt ma ninfirdu minnek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Kont se tqatta' dal-miliet waħdek? L-ikla tal-miliet se terġa' ssir fil-kurja tal-Arċisqof. Ingħaqad magħna ċemplinna.
Bl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna. Eħlesejna u jaqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna li kisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern. Hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna li kisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern. Hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa
u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien bil-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Tielet misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna tal-Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern. Hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int
kif fis-sema hekk fl-art. خبزنا ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missier u lill-Leben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern. Ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għid. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen.
Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma it-talb tagħna, Ġesu, li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina, slima lik Sultana, tal-ħniena, ħajja, ħlewwa u tama tagħna, slima lik, lilek ingħajtu għaliex aħna turfnati u li teva, lilek nitniedu aħna li nibku u nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħala ma naħfru lil menu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Għall-erwieħ tal-Purkatorju, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi lilhom. jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Litanija. Mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qatt talb tagħna, Kristu il-qatt talb tagħna, Missier etern Alla, ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħniena, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, u xebba, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, li żjed safja, itlob għalina, li żjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tjieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rabta l-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina,
ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġġ tal-migranti, itlob għalina, faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana imnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana imtella is-sema, itlob għalina, sultana tar-rużarju imqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina qaddisom Alla biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati l-inna għaddija tijak muli Alla nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Pawl Missierna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani. itlob għalina, Intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda, dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek l-kbira Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbierek San Ġusepp Arus Kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.